Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena s-servizz kellimni.com wieġeb għal madwar 2200 sejħa għal kuntatt jew għajnuna. Żieda sostanzjali meta wieħed iqis li fl-istess perjodu s-sena ta' qabel in-numru ta' interventi kien ta' ftit iktar minn 750. Kellimni.com toffri servizz ta' support fejn adolescenti u żgħażagħ minn 13 sena l fuq jistgħu jagħmlu kuntatt ma' tim professjonali biex jiftħu qalbhom dwar problemi, dubji jew sfidi li affaċċjaw. Flimkien ma' James Buħaġġar, il-koordinatur ta' kellimni.com, ħarisna lejn din iż-żieda. Fakkarna li dan hu anke l-frott li ma' żmien dejjem qed jiżdiedu s-servizzi offruti u din is-sena minn barra kuntatt b'email jew chat hemm is-servizz ta' app fuq il-mobile. Faċiltajiet li qed jagħmluha iktar faċli biex dak li jkun ifittex u jsib l-għajnuna. Hemmhekk qegħdin nagħtu l-opportunità liż-żgħażagħ issa li jisma' u jekk wieħed dejjem kien iżomm ġo fih issa għandu opportunità jitkellem online, jitkellem b'mod konfidenzjali u anonimu. Ġifieri li f'daqqa waħda xi ħadd sab l-opportunità jagħti jieħodha. Ġifieri iktar milli żdiedu forsi problemi ma sibx li huwa neċessarjament il-każ, iktar li wieħed jitgħallem isma' minflok inżomma ġo fija u nkompli nkabbara problema u ma nibdex insolviha aħjar nibda nitkellem fuqha u nibda nsaqsiha support. Fost il-każi l-iktar komuni li jfittxu l-għajnuna ta' kellimni hemm problemi ta' komunikazzjoni mal-ġenituri, ir-relazzjoni mal-ħbieb, relazzjonijiet intimi u l-abbużi minn bullying sa swat. Żgħażagħ ġieli jiġu f'ċirkustanzi li jsibu ruħhom anke waħedhom għalvol qegħdin f'kuntatt ma' ħafna nies anke online u hemmhekk fejn huma qegħdin ifittxu għall-għajnuna, hemmhekk fejn aħna qegħdin anzi ngħidulhom isma' toqgħodx tiddejjaq kif forsi konna mdorrin qabel iftaħ qalbek u tkellem. Ħalli inti s-sitwazzjoni għandek tibda ssolvija. Buħaġġar innota li bħala Maltin forsi ġej minn kultura fejn nistħu nfittxu l-għajnuna, realtà li però qed tinbidel u llum biktar kuxjenza li huwa sew li tfittex l-għajnuna minkejja l-ħajja iktar maġla iż-żgħażagħ jistgħu jsibu l-għajnuna. Għaldaqstant l-appell biex kull min iħoss il-bżonn ma jżommx ġo fih u jibda triq biex tinsab soluzzjoni fis-sit kellimni.com issib l-għajnuna u ħafna informazzjoni. Wieħed jekk għandu problema fuq qualsiasi sitwazzjoni li qed iħossu mitluf jew forsi tiddeq jitkellem ma' xi ħadd aħna nagħmlu kuraġġ jew jikbilna email jew jidħol fil-ħin taċ-chat jew niżel l-app u bekk ikun jista' jkun qiegħed intaċ magħna kważi ħanejdu hekk 24/7.